Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu t-tifkira ta' Sant'Angela Merici Verġni. Din twildet għal-ħabta tal-1470 fl-istat ta' Venezia. Kienet terzjarja Franġiskana u ġabret xi xebbiet magħha u naturalment ħarġithom fl-opri tal-karità u fl-1535 fi Brescia waqfet kongregazzjoni reliġjuża għan-nisa li semmieta għal Sant'Ursula bil-ħsieb li tingħata trobbija nisranija lit-tfajliet fqar. Mietet fl-1540. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażin li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu. Il-Qudies Jab Suffraġġju tal-mejtin Paskal u Marija Baldacchino. Atina Mulej li l-Verġni Sant'Angela ma tiqaf qatt tirrikmandana fil-ħnina tiegħek biex fuq l-eżempju tal-imħabba u l-għaqal tagħha issejħilna nħarsu t-talim tiegħek u nistqarruh bl-imġiba kollha tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. Wara li Nejtan kelmu, David mar quddiem il-Mulej u qal: Min jien, Sidi Mulej, u min il-familja tiegħi biex wassaltni sa hawn. Ma dan kien għadu ftit f'għajnejk, Sidi Mulej, u issa tkellimt ukoll mill-familja tal-qaddej tiegħek għal żmien li għadu l-bogħod. U dan turih lill-bniedem, Sidi Mulej, int waqqaft il-poplu tiegħek Iżrael bħala poplu tiegħek għal dejjem. Int, Mulej, sirt Alla tagħhom. U issa, Mulej Alla, il-kelma li int qed dwar il-qaddej tiegħek u l-familja tiegħu żomma għal dejjem u għamel kif għedt. Bekk, ismek ikun imfaħħar għal dejjem dan il-kliem. Il-Mulej tal-Eżerċti u Alla fuq Iżrael. U l-familja tal-qaddej tiegħek David tibqa' sħiħa quddiemek. Għaliex int, Mulej tal-Eżerċti, Alla ta' Iżrael, għarraft il-qaddej tiegħek u għetlu: Jien nibnilek dar. Għalhekk il-qaddej tiegħek għamel il-qalb li għamillek din it-talba. U issa, Sidi Mulej, int Alla, il-kelma tiegħek isewwa u int wett dan il-ġid lill-qaddej tiegħek. U bierek il-familja tal-qaddej tiegħek, ħalli tibqa' sħiħa quddiemek għal dejjem. Għax int, Sidi Mulej, tkellimt u l-familja tal-qaddej tiegħek tkun imbierka għal dejjem
minħabba fil-barka tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David, ngħidu. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Ftakar mulej f'David u fl-hemm tiegħu kollu. Ftakar kif ħalef lill-mulej u għiet lill-Alla il-qawwi ta' Ġakob nwieġbu. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Ma nidħolx taħt is-saqaf ta' dari, ma nitlax fuq il-friġ ta' sotti, ma nagħlaqx għajnejja u norqod u anqas nagħlaq xfar għajnejja bin-nas. Sa ma nsib post tal-mulej, amara għal-Alla il-qawwi ta' Ġakob, ngħidu. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Il-mulej ħalef weda lil David u żgur li ma jerġax lura minna. Wieħed minn nisel tiegħek jien inqiegħed fuq it-tron tiegħek, inwieġbu. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Jekk kull idek iħarsu l-patt tiegħi u l-proċetti li jien nagħtihom u li jidhom ukoll għal dejjem joqogħdu fuq it-tron tiegħek, inwieġbu. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Għax il-mulej għażel il-Sion u xtaqqa tkun id-dar tiegħu. Hawn insib il-misriħ tiegħi bħal dejjem, fiha irrid noqgħod għax ħabbejta, inwieġbu. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Fanal għal-riġrejja il-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu għall il-folla jaqgħu il-musbieħ ġibuh sabiex eqeduh taħt is-sieħ jew taħt is-sodda, mhux fuq l-imnara eqeduh għax m'hemm xejn moħbi jekk mhux biex ikun jinaraf u xejn mhu mistur jekk mhux biex jinġib għad-dawl. Jekk hawn min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. U għalilhom Ġesu, għodu attenti x'tisimgħu. Bl-istess kejl li tkejlu intom għad jitkejjel lilkom u jingħatalkom iżjed ukoll. Għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Il-kelma tal-mulej. Bil-bifa nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela Ġesu llu fil-Vanġelu għalilna oqgħodu attenti. Eżis fil-ħajja tagħna naħbu kemm naħbu il-mulej kapaċi jaqra dak kollu li hemm f'qalbna. Propju hekk juruna bosta siltiet tal-Iskrittura. Mal-mulej ma nistgħux nirbsu maskri, maskral fil-ħodu u maskral fil-għaxija, jew kull xi għandi bżonna. Għaliex? Għax Alla jarana kif aħna. U allura llum f'din is-silta għalhekk Ġesu qed iwissina bi kliem kultant tiebes li m'hemm xejn mistur li ma xinkixef. U allura ejjew mela f'dak li ngħidu u f'dak li nagħmlu inkunu sinċira minn issa stess. U qabel nagħmel xi ħaġa nistaqsi lili nnifsi u ngħid x'jgħidu dawk ta' madwari jekk ikunu jafu li jiena sejjer ngħid dan il-kliem jew inkella
jew nagħmel din il-ħaġa xejdu. U dan jenna ngħixu ħajja aħjar, ħajja fis-sewwa kif għallimna Ġesu. Għax fuq kollox ħuti dan kollu jenna biex ngħixu aktar fil-paċi ma' nfusna u mal-oħrajn. U allura dan huwa l-ikbar rigal li nistgħu nagħtu lil nfusna f'dinja fejn il-paċi donna li saret rari ħafna u fejn qed ngħixu f'tant ġenn u xi kultant anke f'tant ipokresija. Għalhekk nitolbu l-Mulej biex jagħtina dan il-erf u jenna il-Mulej sabiex nibqgħu nħarsu lejh u nitalmu minnu kif ngħixu il-ħajja tiegħu bil-wieqfa. Ħuti Jeżis Alla l-missier meta tagħna lill-ibnu il-waħdini fi ħurina t-triq li twassalna l-għandu. ċerti li l-Mulej Ġesu dejjem ħaj biex jidħol għalina, nagħmlu dawn it-talbiet tagħna aħna u ngħidulu ismana u Alla permezz ta' ibnek il-għażiż. Ismana u Alla permezz ta' ibnek il-għażiż. Għall-Knisja sabiex tħabbar lid-dinja l-Evanġelju u tagħti xhieda tiegħu bl-imħabba nitolbu. Għall-mexxejja tal-popli sabiex imexxu l-bnedmin fit-triq tas-sewwa nitolbu. Għal dawk li qegħdin ibatu sabiex isibu fostna min jgħinhom u jfarraġhom nitolbu. Ismana Alla permezz ta' ibnek l-għażiż. Għalina l-koll miġburin f'ismek sabiex nikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, ħenna l-poplu tiegħek u għatih dak li qiegħed jitolbok bi Kristu Sidna. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni Mulej meħżuniti wibnuk tiegħi nefħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Aħna winxandru Mulej il-kobor tiegħek fl-ġubijiet li għamilt mal-Verġni Sant'Angela bil-ħerqa kolli nitolbuk biex bħalma joġbitek għal-merti tagħha ekku koll aħna noġbuk bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq.
niżu ħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien roddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddis intijek, inti dejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' imħabtek. Inti tħeġġiġna bl-eżempju sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħ għal kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk Mulej aħna wkoll mal-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Infaħruk Mister Qaddis għal-kobor tiegħek għall-erf u l-imħabba li bihom inti għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba. Ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-ħlejja kollha. U meta ma qatx għar-rida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profetera u intom jistennew is-salvazzjoni. U int Mister Qaddis hekk ħabbejt għad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battinna l-ibnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem l-Ispiritu Santu, twilet minn Marja Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal b'xara tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemmi l-ħsieb ta' imħabtek tal-ilu nifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet eret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li mitwir xoxta għalina, min għandek missier fuq dawk li jemnu bad bħala l-aqwa doll l-Ispiritu Santu biex item fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbuk għalhekk Mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddes daw l-offerti biex isiru il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li juħallilna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Mister Qaddis u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbu mal-aħħar huma jieklu ħajl ħobs birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol ħal kalċi bl-imbit raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbu u nadrak. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek.
Għalhekk mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-qawmin tiegħu għall-ħajja u t-tluħ fil-lemen tiegħek. U aħna nistennew jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu, is-sakrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjej tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tieba tiegħek li daw kollha li jieħdu semm minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi l-Ispirtu Sant jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu fil-qaddejja tiegħek, Paskal u Marija Baldacchino. U f'daw kollha li mietu fis-slim ta' Kristu fil-mejtin kollha li inti biss taf il-fidi tagħhom. Lilna l-kollu lidek missier ħanina tina li mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusep Żewġa, ma' San Ġwan Battista, ma' l-Apostli, ma' s-Saċerdot San Ġorġ Preka, ma' l-qaddisin kollha, nkun nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek, fejn ma' ħlejjak kollha meħlusa mit-taħsir tad-dnub u l-mewt, insebħuk bi Kristu Sidna li bih inti tfawar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisbew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek.
Dan huwa Kristu li għalinna. Jinwi l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
nejdu flimkien it-talba ta' San Bernard. Ftakar jal-iżjed ħanina, Verġni Marija, li qatt ma nstema li xi ħadd tintefa' taħt il-ħarsin tiegħek. Talbek il-għajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imma anqal minn dan l-ħsieb għal għandek niġri, ja Verġni Om tiegħi. Għandek niġi qudiemek noqgħod, midneb u niedem, ja Om li ben Alla magħmul bniedem. La tistmerx it-talb tiegħi, iżda ismani u eġibni ammen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna qawwa ġdida f'dan is-sagrament imqaddis tiegħek. Għamel fuq l-eżempju ta' Sant'Angela, inġorru dejjem f'ġisimna il-mewt ta' Ġesu u nfittx li naqdu miegħu biss bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija, Alla u tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer taqlu bisafin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.